Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. F'dan it-30 ħadd ta' matul is-sena il-Knisja titlobna tistedinna biex niftakru fil-missjoni. Il-missjoni mhux pajjiżi fil-bogħod, imma l-missjoni li kull wieħed u kull waħda minna għandu, is-sejħa li l-kol kemm aħna għandu biex inxerdu is-sabiħ, il-veru u t-tajjeb. Nibdew mill-familja tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli nilqgħu din is-sejħa li tagħmel il-Knisja, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għenien. U billi ħallejt ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Verġni lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex nitolbu għalija il-Mulej tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru l-Alla fl-imkien billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli tas-smur u paċi fl-art il-bnedmin ta' tajba. Infaħruk, inberruk, naturawk, nroddulek ħajra kbira tiegħek. Mulej Alla s-sultan tas-sema, Alla s-sier tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla għal-ftanna bil-Missier. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja il-ħajta tagħna. Inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, intrit li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu li jarfu l-verità. Ħares lejn il-ħsad kbir tiegħek u ibgħat ħaddiema għalih biex l-Evanġelju jixxandar lill-bnedmin kollha sa mal-poplu tiegħek jinġabar għall-kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek u hekk jimxi l-quddiem fit-triq tas-salvazzjoni u l-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Il-Mulej u mħallef u ma jħares lejn nuċċuħ. Ma joqgħodx ħares lejn wiċċ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widen għat-talba tal-makus. Ma jaraqx widneħ għat-talba bil-ħnina tal-iltim jew tal-armla li tibki xortija. Min jaqdi mill-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' mola sħab. It-talba tal-umli tinfet isħab u ma toqgħodx bikwieta qabel tasal qrib il-Mulej u ma tiqafx qabel ma l-għoli jagħti widen u jagħti raġun lill-ġusti u jagħmel ħaq. Il-kelma tal-Mulej. Sar responsorjali dan il-fqajjar sejja u l-Mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejja u l-Mulej semgħu. Kull ħin imbirek il-Mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-Mulej tiftaħar ruħi jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejja u l-Mulej semgħu. Il-ħarsa tal-Mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom jgħajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-Mulej jismagħhom mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejja u l-Mulej semgħu. Rib il-Mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija, jifdi il-Mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Dan il-fqajjar sejja u l-Mulej semgħu. It-tieni qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Timotju. Aziz, demmi ġa mxerred b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabad it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja,
ħarist il-fidi mill-bqija emmer fuħalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni il-mulej l-imħallef ġust u mhux li biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx madud kontrihom, imma il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħarq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u ħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabbola. Żewġ tirġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżik ħajr li m'iniex bħal bqija tal-bnedmin ħalliela inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan, jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda il-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid u Alla ħenna għalija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux li ieħor niżel id-dar iġġustifikat għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Kieku ikollna nagħmlu mistoqsija llejla u ngħidu jien x'inħoss li l-iktar Fariżew jew Pubblikan? Xi tkun ir-risposta tagħna? Meta ngħidu Fariżew ejjew niftehmu. Fariżew aħna għalina wara li jiena nisimgħu l-Vanġelu huwa xi ħadd faċċol, huwa ipokrita għax ħajjarhom hekk Ġesu. Però f'ismin Ġesu il-Fariżej kienu nies li jobdu l-liġi fid-dettalji tagħha bir-reqqa. Kienu nies li jġibu ruħhom tajjeb, dan kien obbligat isum darba fis-sena, fil-jom Kippur, fil-jum tal-espjazzjoni. U kien isum darbtejn fil-ġimgħa. Dak kien obbligat jagħti id-deċmi 10 fuq kull ma jaqla fuq il-profitt. U da qal le, jien mhux 10 fuq kull ma naqla nagħti, imma nagħti 10 fuq kull ma għandi. Fuq dak li nippossidi. Dan ma kienx bniedem ħażin.
Min-naħa l-oħra l-pubblikan kien bniedem meqjus minn sħabu minn ħutu l-lut bħala xi ħadd li huwa tassew kriminali. Il-pubblikani kienu nies imqabdejn mir-Rumani. Tinsewx li l-art ta' Iżrael kienet fidejn ir-Rumani. Imqabdejn mir-Rumani biex jiġbrulhom it-taxxi. U kif kienu jitħallsu dawn in-nies? Ma kellhomx il-paga mingħand ir-Rumani le. Imma kienu jitħallsu skont kemm huma kienu jifilħu jisirqu. Jiġifieri jekk kellhom jieħdu 10 biex jagħtuhom lir-Rumani, huma kienu kapaċi jieħdu 20, dawk l-10 l-oħra kienu jsommuhom huma. Jagħtu dak li kellhom jagħtu lill-Ruma, il-bqija jsommu huma. Dawk kienu l-pubblikani. Allura Ġesu x'inhu jħawwat? X'inhu jgerfex Ġesu? Biex qiegħed jgħid dak li mar fit-tempju u lil Alla qallu isma' jien għamiltek. U li ieħor il-Fariżew u li ieħor li mar fit-tempju brasu baxxuta jitlob skuża u jitlob maħfra. Dan ħareġ iġġustifikat u li ieħor le. Ġesu x'irid jgħidilna? Hekk nixtieq li nifhmuha, diffiċli biex ngħixuha, imma nifhmuha. Ġesu jrid jgħidilna li quddiem għajnejh il-koll kemm aħna għandna l-istess valur. Quddiem għajnejh il-koll kemm aħna niswew. Lilna jħobbna bimħabba tal-ġen lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Alla ma jħobbx skont il-merti. Alla ma jħobbx skont kemm aħna tajbin jew ħżiena. Imma jħobbna sempliċement għax aħna wlidu. Tgħidli mhux fair. Ħafna minnkom għandkom it-tfal. Tispiċċa mingħajr ma tinduna taqbad lilek innifsek tħobb u tiġri wara min l-iktar li jagħmillek offisi, mill-inqas jirrispettak. Hekk jew le. Ħafna drabi tispiċċa tħobb iktar u tara kif tagħmel Alla tagħna wisq iktar minn hekk. U wisq iktar minn hekk. Allura tgħidli mela nġib ruħi kif irrid. Mela nagħmel ir-rejt. Inti jekk missierek iħobbok u taf li jħobbok missierek tal-art. Ma tarax kif tagħmel biex jekk jista' jkun ma tonqsu qatt. Għax iħobbok. Mhux ma tonqsux biex iħobbok, mhux hekk. Għax diġà jħobbok, imma ma tonqsux għax iħobbok. Issa din l-aħbar għandna bżonna ħafna aħna, għandna bżonn inħossuna maħbubin, għandna bżonna ħafna. Fid-dar, fil-familja tfal, il-ġenituri, għandna bżonna ħafna. Din is-sena kif tafu qegħdin niddedikaw il-mixja kollha kemm hi għax-xandir tal-kelma tal-Alla, smih tal-kelma tal-Alla. U din hija l-missjoni tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. Illi nisimgħu l-kelma ta' Alla, nisimgħu din il-kelma li tikkonvinċina bil-mod li Alla jħobbna tassew. U meta ngħidu jum il-missjoni, il-ġurnata li qegħdin iċċelebraw illum, infakru l-bżonn li din l-aħbar jismagħha kulħadd. U dan ibidlilna ħafna l-modi kif inħarsu lejn xulxejn. Il-Fariżew lil Alla qallu mhux bħal data u rajjata kemm nagħmilha jien din. Jien ippruvajt ta' nżomm mal-familja ta' minkejja kollox, mhux bħal dak qabad u telaq, mhux bħal dik qabdet, mhux bħal li kemm nagħmluha din. U kemm għandna bżonn nirrispettaw lil nfusna u nistmaw lil xulxejn. Mhux għal tant, mhux għax għal dak li nagħmlu, jew għal kapaċitajiet tagħna le. Imma x'aħna wlied il-kol kemm aħna wlied tal-missier. Jien se nieqafaw. Ħanħalli kelma żgħira, ħejna l-kelma żgħira lil żewġ saċerdoti warajja
li għamlu esperjenza diretta fil-missjoni. Miegħi hemm iqazzu dun Renato Borg u dun Karm Portelli li jieħdu ħsieb l-animazzjoni missjonarja ta' dioċesi tagħna. Hemm Fader Alex Kawki li kien il-Brażil għal snin twal u li llum huwa responsabbli mill-moviment Ġesu fil-Proxmu. U dun Giuseppe Camilleri, illa qalli biex ma jidilkomx kemm għandu żmien, imma jħan jidilkom kemm għandu żmien, għandu 89 Alla jbierku, jiġifieri. U se jidilkom kelma żgħira, jiġifieri l-missjoni tagħmel tajjeb ifisser, 89 sena, kelma żgħira dwar jum il-missjoni. Mela jien Fader Alex kif qalilkom għamilt 22 sena il-Brażil minn meta qaddist sa 5 snin ilu. Fosthom dawn it-22 sena għamilt ukoll 5 snin fl-Amazonja, l-iktar fil-Amazonja Peruana. Kienu esperjenzi sbieħ bla dubju li immarkawni bħala qassis u xekk, jiġifieri 22 sena fis-saċerdozju. U 5 snin ilu propjament f'dan ix-xahar kien innominani biex inkompli il-xogħol tal-moviment missjonarju Ġesu fil-Proxmu wara l-mewt ta' Dun George. Ovvjament ftit differenti għalkemm forsi n-nies jgħidulek iva inti diġà kellek il-preparazzjoni. Ovvjament il-moviment jirrikjedi ħafna uġieħ ta' ras biex ngħidlek biex insostnu l-lan prinċipali jekk illi ngħinu. Ħafna drabi anki jien stess kont inġib u nipprova ngħinli lin-nifsi illi ngħid għax propjament missjoni hija li wassu lil Ġesu. Mhux sempliċement illi nagħtu karità, imma għalhekk iridu noqogħdu attenti għaliex bil-karità tagħna differenti minn forsi xi ħadd li għandu l-flus u jagħti l-flus għal biex jgħin jew anki institutions oħrajn illi jgħinu jew pajjiżi. Rridu nagħmlu differenza bejn filantropija u l-karità li aħna nagħmlu bħala nsara. U meta aħna qed ngħinu qed inwasslu lil Ġesu, anki jekk ma nlissnux il-kelma Ġesu. Xi ħaġa naħseb għalhekk Dun George kien għażel li jsejjaħ dan il-moviment Ġesu fil-Proxmu għaliex aħna meta qed ngħinu qed naraw il-Ġesu fil-Proxmu. Meta nagħtu tazza ilma kif jgħid Ġesu stess qed nagħmluha miegħu. Ġifier importanti dik illi qed nxandru lil Ġesu meta aħna qed nagħtu tazza ilma, platt biex jieklu. Interessanti illi differenti pereżempju l-Etjopja mill-fost il-diversi skejjel illi aħna ngħinu fuq il-200 skola l-Etjopja biss jilqgħu lil kulħadd. Jiġifieri l-Etjopja hemm l-Ortodossi li huma l-aktar numru kbir, l-insara u l-Musulmani. It-tfal ma jagħmlux differenza. L-importanti li huwa tifel u li jrid jitgħallem u jiekol. Dik hija d-differenza tal-oħrajn. Pereżempju l-Ortodossi ma jaċċettawx Kattoliċi u lanqas Musulmani. U anki fl-iskejjel Musulmani ma jaċċettawx l-Kattoliċi u lanqas l-Ortodossi. Imma dak huwa Ġesu li aħna wasslu lil Ġesu anki jekk ma nlissnux il-kelma Ġesu, imma qed nagħtuhom il-ħobs l-ilma tazza ilma daqs li kieku lil Ġesu. Napprofitta biex nirringrazzja lil benefatturi, lil tant benefatturi li jgħinu mhux il-moviment biss, imma aħna ġenerużi markati fil-Bibja u kieku sewwa li nkomplu ngħixu din il-mistika li il-Maltin kellhom u qiegħda markata fil-Bibja li ġabu ruhom ma' San Pawl u ma' kull min jiġi jżurna u anke lil dawk li ma nafuhomx il-bot. Nirringrazzjak. Nixtieq nirrakkontalkom esperjenza qasira li għaddejt minna 64 sena ilu. Konna is-seminarju u r-rettur tas-seminarju stieden lil saċerdot
Belġjan li kien jismu Padre Hotard, għadni niftakar isu bħalissa. Kellimna bl-Ingliż u għallinna esperjenza qasira imma li laqtitni ħafna. Darba minnhom għallinna kien bistieden f'parroċċa fil-Brażil. L-istedina saritlu minn saċerdot ħabib tiegħu. U tlaqna qal f'dan ir-raħal. Kien ilhom ma jmorru f'dan ir-raħal sena sħiħa biex jaraw il-dawn in-nies. U bdew il-ħidma pastorali tagħhom ma' dawn in-nies. Il-Magħmudija, iżjara lil morda, l-ewwel tqarbina u tant affarijiet pastoralment li jinwettqu bħala saċerdoti. Sar fil-għaxija u dan is-saċerdot beda biex jagħlaq il-bieb tal-Knisja. U kien hemm persuna li resqet lejh u qaltlu tabtbitlu fuq spallejh u qaltlu ser tagħlaq dan il-bieb biex tiftħu sena oħra. Is-saċerdot kien mur jarahom darba f'sena biss. Ara xi grazzja għandna aħna Għawdex u Malta. Mhux naraw jew nisimgħu qudiesa darba f'sena biss. L-esperjenza ta' dan is-saċerdot għaddejt minna jien għal grazzja t'Alla f'dawn l-aħħar 30 sena li jinni fil-Gwatemala. Kull darba personalment issa qiegħed hawn imma moħħi u qalbni qegħdin Gwatemala. U qatt ma ninsa din l-esperjenza ta' dan is-saċerdot. Tiġi tarana darba f'sena biss. Min jaf f'dawn it-30 sena li jinni Gwatemala kemm nisma' din meta ġej tarana? Meta ġej tarana? Għandna tfal lesti għall-ewwel tqarbina. Hawn koppji li jixtiequ jiżżewġu. Meta ġej tarana? Kelma li tidwi li dejjem żammejta f'qalbi. Meta ġej tarana? Jalla l-Mulej iqajjem fostna mhux biss imħabba lejn il-missjoni, imma mħabba lejn il-missjoni li jinwettquha fil-prattika. Fil-Gwatemala kellna xorti kbira li nibnu sptar kbir. Ġimgħa ilu marru 17 tabib mill-Amerika, minn Miami, Iowa u Minnesota. Operaw 85 persuna f'Kataretti. Apparti din il-ħidma pastorali, il-ħidma saċerdotali kemm hija importanti, kemm hija importanti. Għalhekk nitolbu llum il-lejla b'mod speċjali lil Sit il-Ħsad. U min huwa Sit il-Ħsad? Il-Mulej li jibgħat iktar saċerdoti lajċi biex ikomplu dak li xtaq il-Mulej. Morru fid-dinja kollha, ma qalilhomx iqpaw fil-Galileja. Morru mid-dinja kollha u kollha telqu li f'persuna waħda, San Ġwan, li baqa' jieħu ħsieb Omm il-Mulej. Nirringrazzja lill-Isqof Anton Tewma
li tagħna din l-opportunità llejla li nwasslu t-tislima tagħna hekk ikun. Sanqu bil-wieqfa nresqu t-talbiet tagħna lil mulej. U Alla, inti li tara il-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna, nresqulek it-talbiet tagħna lejla, niftakru b'mod partikulari fis-saċerdoti tagħna li jinsabu fl-artijiet imbeda, fl-artijiet tal-missjoni, niftakru f'dawk kollha li jgħinu kemm bit-talb kif ukoll bil-karità, u fuq kollox nitolbu għal popli li qegħdin jistennew lil xi ħadd li jwassilhom l-aħbar it-tajba. Għall-Knisja sabiex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lil bnedmin kollha, nitolbu. Nitolbu għall-missjonarji Maltin u Għawċin kun magħhom mulej u ħarishom minn kull tiġrib, nitolbu. Għalina il-koll sabiex nikbru fl-ispirtu tat-talb u nkunu wkoll strumenti ta' ħnina u tal-imħabba tiegħek, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, għamel li l-familji tagħna fuq l-eżempju ta' Omna Marija jitalmu jibnu ħajjithom fuq il-kelma tiegħek, nitolbu. Din it-talba tasal għandek missier bl-interċessjoni ta' Omna Marija, l-Om Għażiża ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifqir bil-glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej, ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu tiegħek li tagħlilu nnifsu b'fidwa għal kulħadd u għamel li permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarfa l-ieħor tad-dinja ifaħru l-kobor ta' ismek u li kullimkien issirlek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim, bil-mewt tiegħu ħassar id-dnubiet tagħna u wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bit-tluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħilna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bl-għajda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għola tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana int u Salvatur tad-dinja li sarit u l-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna hawn nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem lill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-missjonarji u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna l-missjonarju mejtin li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kif il-missier iħobb lill-uridu kollha u kull wieħed u waħda minnhom huma uliet uniċi, kulħadd huwa uniku, hekk iħobbna l-missier tagħna tas-sema. Ejjew induru lejh u bil-qalb ngħidulu: Missierna li inti tisnawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, ħaffrinna dnubietna, għal ma naffru il-minuħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jistantna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfaqlejx li tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. nitolbu. Saħħaħtna mulej bid-don tal-fidwa, għamel li l-fidi vera tibqa' tixtered bla eda
bis-saħħa ta' din l-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Inħeġġixkom biex meta tiftakru titolbu għal missjonarji tagħna. Għandna diversi saċerdoti, diversi reliġjużi, irġiel u nisa illi ħallew lil art weridna biex imorru jaħdmu f'artijiet oħra għal ġid tal-bnedmin. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Avviż ċkejken, nixtieq infakkarkom li nhar l-erba' sejjer ikollna l-ewwel laqgħa ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija fis-sala tas-Santwarju fis-6:30. Ħadd daqs Marija ma għex u inkarna verament f'ħajtu il-kelma ta' Alla. U dawn il-laqgħat ta' darba fix-xahar iridu jgħinuna propju biex f'din is-sena fejn l-Isqof qiegħed jistedinna nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla, sejrin naraw f'dawn il-laqgħat ta' darba fix-xahar, 3/4 x'inhuma għal darba fix-xahar. Ħanaraw kif aħna wkoll Marija tenna ngħixu u ninkarnaw impoġġu fil-ħajja tagħna fil-prattika il-kelma li lilna tiġi jimxandra mill-Knisja f'kull qudiesa li nisimgħu. U għalhekk inħeġġiġkom biex tieħdu sem f'dawn il-laqat nhar l-erba' fis-6:30 ta' filgħaxija fis-sala li għandna taħt it-tsuntier tas-Santwarju. Grazzi. Permettu li nħeġġiġkom tassew, ma nitilfux dawn l-okkażjonijiet. Almenu wieħed jipprova, mbagħad jekk tiġi tajba tgħid noqgħod, jekk jiddejjaq darb'oħra ma jmurx. Imma nissuġġerilkom biex almenu tippruvaw. Grazzi.